Il-producer Matthew Maggi li jaħdem fis-settur tal-films m'għaddejjaq xejn jitfa' id-dawl fuq ir-realtà ħarxa li qed jaffaċċjaw il-produtturi Maltin fl-industrija tal-films. Matul il-protesta li saret quddiem il-Parlament, Maggi semma kif il-Prim Ministru huwa politiku tal-paroli biss u wedit vojta u li fl-industrija tal-films hemm min għadu ma tħallas tax-xogħol li jagħmel mal-Film Commission li taqa' taħt il-Ministeru ta' Clayton Bartolo. U fakkar ukoll kif il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qed jieħu mal-150,000 euro fis-sena, flus li qed jittieħdu minn ħalq il-ħaddiema u l-artisti li baqgħu frustrati u misluħin. Matthew Maggi insista li l-ħaddiema tal-films għadhom qed jistennew risposta ta' fejn marru flushom u insista li hu kellu jibki id-dem biex jieħu dak li kien ħaqqu biex ikun jista' jħallas lin-nies li ħadmu miegħu. Ġibna nittalbu għal dak li hu tagħna u tal-poplu. Qed tibqgħu tiġħduna milli nikkrejaw u nsemmew leħinna. Qed tuqtulna ruħna u qed tiġibuna bħal ġebel. Huwa saħaq illi hi faċli li wieħed jikteb ir-regoli u l-liġijiet iżda imbagħad dawn l-istess regoli u liġijiet ma jimplementawhomx. Matthew Maggi għalaq billi saħaq kif huma mhux se jifqu isemmaw leħinhom. Imma le maħniex se nieqfu nsemmaw leħinna u mhux se nieqfu nikkrejaw b'xi mod jew ieħor. Intom ġebel għax intom bir-rasi jibsa għax ma tridux titalmu dak il-flus mhumiex tagħkom imma tagħna mhumiex biex jitħallas għax-xogħol li ma jsirx min-naħa tagħkom imma għax-xogħol li rridu nagħmlu aħna. Maggi huwa wieħed minn mijiet ta' professjonisti li fl-aħħar ġimgħa tkellmu apertament fuq il-mod insolenti kif ġew trattati mill-Gvern.